Illum twellilkom Salvatur li hu Kristu l-Mulej. Ħafna drabi meta naħsbu fil-miliet, jiġuna f'moħħna t-tiżjin ta' dwal, rigali, festini, u dak kollu li jsir f'dawn iż-żminijiet u li jispiċċaw hekk kif jgħaddu dawn il-festi. Ma min jaf kieku l-miliet ma jispiċċax nhar il-25 ta' Diċembru. Min jaf kieku l-ispirtu veru tal-miliet, jiġifieri l-imħabba u l-ġenerożità li nuru f'dan iż-żmien ikunu affarijiet li nġorru magħna f'kull ġurnata matul is-sena. Fil-ħajja maġla tal-lum huwa faċli ferm li ninqabdu f'rutina u nistennew okkużjonijiet bħal tal-miliet sabiex nistempu biex indawru l-ħarsa tagħna lejn il-proxmu jew biex insibu ftit ħin ta' kwalità biex nadduh mal-persuni l-aktar qrib tagħna. Ma min jaf kieku minflok nistennew dan iż-żmien dawn ikunu parti mir-rutina tagħna ta' kuljum. Il-Papa Franġisku fl-2019 kien qal hekk: il-miliet huwa l-festa tal-imħabba ta' Alla għalina, imħabba li tistrasforma l-ħajja tagħna u tagħmilna kapaċi nħobbu lill-oħrajn. Min jaf kieku din l-imħabba tibdilna b'tali mod li nkunu nistgħu nagħmluha f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Aħseb ftit fuq il-ferħ ġewwieni li inti tesperjenza matul dan iż-żmien, meta ssib ftit ħin għalik u taħseb verament dwar ħajtek u kif tista' tgħix aħjar. Meta tgħin lil xi ħadd, tagħti rigali li verament għandu bżonnu, jew tmur lil hinn minn triqtek biex b'xi mod tkun ta' għajnuna jew sosten għal xi ħadd. Azzjonijiet żgħar bħal dawn li jimlew il-qalb tagħna b'ferħ li ftit tista' tiddeskrivih. Min jaf kieku kellek tesperjenza dan il-ferħ kuljum, forsi billi kull filgħodu titlob ftit ħalli tieħu attitudni pożittiva f'dak kollu li tkun ser tiltaqa' miegħu. Titbissem aktar, iżżur lill-ġar anzjana tiegħek li tgħix waħedha. Tgħin lill-kollega tax-xogħol f'xi biċċa xogħol li tkun qiegħda ssib diffiċli. U hekk azzjonijiet oħra żgħar bħal dawn li permezz tagħhom tesperjenza l-ispiritu tal-miliet matul is-sena kollha. Anke fid-djar tagħna nistgħu ngħixu dan l-ispiritu tal-miliet. Min jaf kieku kellek tagħmel iktar sforz sabiex il-familja tpoġġi flimkien aktar ta' spiss għall-ikla ta' kuljum. Min jaf kieku kellek tneħħi l-mowbajl minn idejk jew titfi għal ftit ħin televiżjoni sabiex tkun tista' titkellem u tisma' lil martek, lil żewġek jew lil uliedek. Flimkien tirringrazzjaw lill-Alla. Ma taħsibx li jekk tkun qed tagħmel kuljum miliet ieħor billi tkun preżenti għal dawk li tant tħobb bħalma tkun f'dan iż-żmien ta' festi. Imma fuq kollox fil-miliet niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Il-Papa Franġisku jfakkarna li t-twelid ta' Ġesu iwasslilna l-aħbar it-tajba li Alla għalilna iħobbna b'imħabba unika u tal-ġenn. Min jaf kieku kellna nfittxu l-preżenza t'Alla f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna u mhux biss dakinhar tal-quddiesa ta' lejliet il-miliet. Min jaf kieku kellek tfittex il-preżenza ta' Ġesu fil-persuni li tintaqa' magħhom ta' kuljum. Ma tkunx hekk qed tgħix il-miliet kuljum. Għalhekk, ejjew matul din is-sena nipproponu li ngħixu l-miliet mhux dan iż-żmien ta' festi biss, imma fil-ġranet kollha tas-sena. Jew nażlu li nħobbu, li ngħinu, li naħfru u li dawn nippruvaw nagħmluhom ta' kuljum. Hekk il-miliet ma jkunx sempliċi data fuq il-kalendarju, imma stil ta' ħajja li permezz tagħha nistgħu nweldu lil Ġesu fil-qalb tagħna u tal-persuni ta' madwarna. Il-paċi magħkom.